Waqt xi omelija jew waqt xi taħdita ġieli smajna l-kelma domma jew domma tal-fidi. X'inhi hija domma jew domma tal-fidi? Domma jew domma tal-fidi hija verità importanti ħafna, verità ċentrali tal-fidi nisranija. Ħa nagħtikom xi eżempji. It-Trinità qaddisa. Jew inkella il-fatt veru li it-tieni persuna tat-Trinità qaddisa sar bniedem u għammar fostna l-inkarnazzjoni. Id-batija il-mewt u l-qawmin ta' Ġesù minn bejn l-imwiet. Dan huwa kollha dommi tal-fidi. Imma hemm ukoll dommi tal-fidi oħrajn. Ngħidu aħna li aħna nemnu li l-ħobs u l-inbit u waqt il-qudisa jisiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesù. Dik ukoll hija domma tal-fidi. It-twemmin tan-nisrani fil-ġenna, fil-infern, fil-ħajja ta' dejjem, fil-purgatorju, dan ukoll huwa domma tal-fidi. U mbagħad hemm id-dommi tal-fidi li aħna norbtuhom mal-ħajja ta' Marija. It-nissil bl-ateba tal-Verġni Mqatsa Marija. L-Verġni Marija hija omm Alla u hija dejjem verġni. U l-Verġni Marija fit-tmiem tal-ħajja tagħha fuq din l-art ġiet imtella fis-sema bir-ruħu bil-ġisem. Dawn kollha huma dommi tal-fidi. U n-nisrani huwa obbligat, huwa fid-dover li jemmen dawn id-dommi tal-fidi. Mhumiex opzjonali dawn, tista' temminhom jew tista' ma temminhomx le. In-nisrani huwa marbut anki frabta mal-Knisja kollha li jemmen dawn id-dommi tal-fidi. U għalhekk id-domma tal-fidi u d-dommi tal-fidi huma veritajiet kbar tal-fidi nisranija li n-nisrani ma jistax jgħaddi mingħajrhom.